Waqt il-maratona li saret fjum il-ġimgħa l-kbira b'risq Puttino Cares inġabret is-somma sabiħa ta' 3,133,430 euro sabiex tinxtara binja f'Londra li takkomoda lil dawk il-familji li jitilgħu l-Ingilterra għall-kura. Il-maratona tal-ġimgħa xxandret fuq l-istazzjonijiet kollha fosthom Net Television. Is-somma finali 3,133,430 euro! Dawn 3 miljun euro se jkunu strumentali biex issir din il-binja ġdida fir-Renju Unit li se tkun qed tilqa' fiha madwar 20 familja. Residenza li tkun offruta b'xejn għażmin kollu li jkollhom bżonn il-familji kollha li jeħtieġu kura għat-tfal tagħhom. Apparti dan, il-post fejn jinsabu dawn l-appartamenti jagħmilha iktar faċli għal pazjenti u għal familji biex jivvjaġġaw għal kura li jkollhom bżonn. Il-maratona tal-ġimgħa kienet appoġġjata minn diversi negozji li taw kontribut qawwi fil-ġabra. Wassal il-messaġġ tiegħu wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Bla dubju dan ix-xogħol qed jagħti ħafna għajnuna u ġid lill-pazjenti Maltin li jkollhom bżonn l-għajnuna ta' Puttino. Nixtieq insellem il-poplu Malti u Awċi li ningrazzjah tad-donazzjonijiet li qiegħed bla dubju jagħti u nħeġġeġ biex issa fl-aħħar ftit minuti ikompli jagħti donazzjonijiet ħalli nkunu nistgħu verament ngħinu li kull min jkollu bżonn l-għajnuna ta' Puttino. Aktar qabel aħna fil-fatt anka tajna bħala familja donazzjoni tagħna ħalli nkunu qegħdin anka aħna wkoll bil-ftit tagħna ngħinu lil dawk li għandhom bżonn għajnuna fl-aktar moment diffiċli ta' ħajjithom. Kull xahar madwar 80 pazjent jitla l-Ingilterra għal trattament varju. Dawn il-pazjenti jqogħdu f'wieħed minn 20 appartament ta' Puttino f'Sutton. Sfortunatament dawn l-appartamenti jinsabu madwar satejn il-bogħod mill-isptarijiet li jmorru fihom il-Maltin u huwa għalhekk li saret il-maratona ġbir ta' fondi biex jibnew appartamenti oħra bis-swit l-isptarijiet.